Aħna qegħdin nippromovu liġi favur id-divorzju, bażikament għaliex għalkemm nafu illi l-isbaħ ħaġa u li jkollok familja maqgħuda imma nirrikonoxxu li hawn familja mfalkien. Id-divorzju ma jġibx tifrik fi żwieġ, għax li kieku għandek id-divorzju li jġib it-tifrik fi żwieġ, bħalissa m'għandniex tifrik għax m'għandniex divorzju. Barra minn hekk nixtieq illi nieħu dan l-ispont biex ngħid illi għalkemm il-Knisja Kattolika f'Malta għandha interess kbir f'dan is-suġġett għaliex ħafna miż-żwieġijiet li jkunu żwieġijiet tal-Istat huma jkunu żwieġijiet bil-Knisja, aħna meta jkun hemm leġiżlazzjoni din il-leġiżlazzjoni tkun cross border kulħadd mhux biss għall-sezzjoni tan-nies. Jiena nemmen illi għandha kontribut x'tagħti il-Knisja lejn in-nies tagħha trid tgħallem dak li għandhom u kif għandhom jimxu huma, però rridu nuru rispett reċiproku. Wieħed ma jistax jostakola lill-ieħor jekk pereżempju dak li jkun iżewweġ bl-istat biss. Aħna favur din il-liġi tad-divorzju, bażikament biex naraw li dawn in-nies li bħalissa qegħdin f'sitwazzjoni prekarja fi żwieġijiet tagħhom nallevjawhom xi naqra il-problemi li għandhom. Jekk ikun hemm ix-xewqa ta' żwieġ ieħor, wieħed jista' jerġa' jiżewweġ. Jekk ma jkunx hemm xewqa ta' żwieġ ieħor, wieħed jista' jagħżel li jiżewweġ.